Il-kumpanija tal-farmaceutika Aurobindo kompli tkabbar l-opera tagħha f'pajjiżna b'investiment ta' 6 miljun euro fl-impjant li għandha f'Ħalfar. Uffiċjali tal-kumpanija fissru kif dan l-investiment wassal biex inbnew faċilitajiet ġodda għall-testjar ta' mediċini kien installat apparat ġdid u lok għal aktar riċerka fil-qasam. Id-direttur tal-kumpanija Frederick Schembri konferma wkoll li dan il-pass ifisser l-impjieg ta' aktar ħaddiema f'settur importanti għall-ekonomija Maltija. L-operat Malta Aurobindo ilha teżista mis-sena 2008. Bdejna b'12 impjegat, illum għandna kważi 100 impjegat u l-ħsieb huwa illi għal dawn għadda s-sentejn li ġejjin għandna bżonn indaħlu il-fuq minn 130 impjegat ieħor. Aurobindo hija kumpanija multinazzjonali bl-eruq tagħha huma bbażati fl-Indja, iżda nfiltraw f'bosta partijiet tad-dinja inkluż Malta. Dan l-investiment se jkun qed jagħti aktar sigurtà fuq il-prodotti manifatturati kif spjega l-ispiżjar Jonathan Farrugia. Dal-impjant primarjament qiegħed biex nanalizzaw il-prodott li ġie manifatturat mill-Indja kemm min-naħa tal-mikrobioloġija u kemm min-naħa tal-analiżi kimika. B'hekk qed nassiguraw il-prodott huwa safe għall konsumatur fl-Ewropa. Meta attenda l-inawgurazzjoni il-Prim Ministru faħħar is-sem tal-kumpanija f'Malta u tenna l-impenn tiegħu mhux biss lejn kumpaniji Ewropej iżda anke dawk barra mill-kontinent Ewropew. Il-Prim Ministru qal l-investimenti bħal dawn jikkonfermaw kemm Malta qed tattira iktar investiment fil-qasam farmaceutiku u oħrajn innovattivi. Min-naħa tiegħu il-Ministru Chris Cardona faħħar l-espansjoni u l-viżjoni tal-kumpanija Aurobindo u refera l-ħidma strumentali li qed jagħmlu l-Malta Enterprise il-Malta Industrial Parks biex ikunu attirati investimenti ta' dan it-tip. Fil-fatt f'Ottubru tal-2014 il-Malta Enterprise provdiet l-art li fuqha bniet l-estensjoni tal-kumpanija.